Kien waqt il-programm It-Talk fuq One Radio ippreżentat minn Franz Girschi li semmih irrakkonta esperjenza ta' faqar li għadda minna. Huwa kien għadu kif ġibet xi flus minn ATM. Kif ġibet dak li kelli niġbed mill-ATM, ġib bleħem miksur fuq u għalli tini xi ħaġa għand il-ġuħ. Minn il-bisu stajt nifhem li vera dan il-fajjel ma kienx kif stajtu dik il-xi ħaġa li stajt inti żgħira għasam il-ħanut ta' faċċata pa' sittarija u jiddispjaċini ngħid jisum ġewwaħ ma marritx nemmel il-għajnejja. Eżempju ieħor ta' faqar huwa dak li tirrakkonta f'kuntatt li għamlet ma' One News. Skont din il-mara hija qed tirċievi kont ta' dawru l-ilma kull xahar b'konsegwenza li mhux tlaħħaq mal-pagamenti. Din l-istess mara tajt li hemm ħafna fatturi li qed naqru mill-kwalità tal-ħajja tagħha u tal-familja tagħha. Titħallas il-lawn tad-daru. Titħallas il-kontijiet tad-dawlu l-ilma, kif jista' jkun tlaħħaq ma' dil-ħajja u ibsa wis raġel jaħdem, jien nipprova nfittex xogħol ma nistax insib, bit-tfalu hija ħajja ibsa Fl-aħħar ġimgħat studju tal-Caritas wera kif ma' 6,000 persuna m'għandhomx tħul adekwat biex ilaħqu mal-bżonnijiet bażiċi fil-ħajja ta' kuljum.